kuraġġ u għajja terġa' tkun magħna Mikael. Dawn huma l-messaġġi ta' kuraġġ li taw sħab Mikael Felice ta' 8 snin. Dan hekk kif il-ħamis filgħodu Mikael qabad titjira lejn l-Ingilterra sabiex jagħmel operazzjoni delikata li fiha se jitneħħilu tumur minn riġlejh. Tul dawn l-aħħar 9 xhur, Mikael kienet jingħata l-kura f'Rainbow Ward fl-Isptar Mater Dei. Tul il-pandemija, Mikael ma setax jintaqa' ma' qrabatu, fosthom magħhu it-Towmi. Iżda issa Mikael seta' jmur lejn l-Ingilterra sabiex issir din l-operazzjoni importanti. U t-Tinu Cares awguraw li tfajjel sabiex din l-operazzjoni tirnexxi biex jerġa' jiġi lura Malta fl-inqas minn possibbli. Filwaqt li sħabbu tal-klassi, flimkien mal-allima tagħhom Alice Ingalja mill-iskola primarja ta' San Ġwan, għaddew messaġġ ta' kuraġġ u xtaqulu il-vjaġġ it-tajjeb. F'dan il-filmat minn sħabu, Mikael irringrazzja lil sħabu talli kienu miegħu f'din it-triq u qallhom li jħobbhom. Thank you li tajtuni il-messaġġi. Inħobbkom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.